ninżlu arkubtejna fis-skiet. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Ftakar fil-ħniena tiegħek Mulej. Ħares dejjem u qaddis lill-qaddija tiegħek li għal-jum ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrejt ta' demmu il-misteru tal-Għid u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-profeta Iżajija jara lill-Messija dak li kellu jitbaxxa u jsofru l-umiljazzjoni biex bid-batija tiegħu ifiequ dawk li jħarsu lejh. Nisimgħu l-ewwel lezzjoni. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-ries, jintrefa' jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna ndexu minnu għax wiċċu tħassar donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem, hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fih. Qudiemu slaten jagħlqu ħalqhom għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u li jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera driħ il-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal għerq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu leh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżebla u nwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżebla u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuq il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruh minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna lkoll bħalna mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu u l-mulej xeħed fuq il-ħażen tagħna lkoll. Ħaqruh u waqa' talihom bla biss ma fetaħ fommu. Bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġam bikma fejt min iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħew u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva qaċtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub u tawh il-qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda għerq. Iżda l-mulej oġbu jaksu bil-mart. Talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u għat jara nisel u jtawwa l-jiemu u rieda tal-mulej isseħ bih. Wara d-batija tiegħu għat jara d-dawl jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lill-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba biħu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin
għaliex hu offra ruħu għal-mewt u kien madut mal-midinbin u li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal mal-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Misir nar ruħi fidajk. Flimkien. Misir nar fik mulej jien nistkan tħallini qatt ninfixal fidejk jien narħi ruħi int listni mulej Alla veru. Flimkien. Alle dewati għaj kolla jinsirt ħaġa tażabli ta' twerbira leġirin tiegħi u ta' biża' lebija fenni. Flimkien. Dawk li jarawni barra jaħarbu minni jinsewni bħal wieħed mejjed jirbewni bħal ġarram kisra. Flimkien. Imma jien fik nitma' mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi jien, fidejk xortija eħlisni minni tledewa u minn dawk li jeħduha kontrija. Flimkien. Nemmen li għat nara jittiba tal-mulej fl-art il-ħajjin. Jittama fil-mulej zom siħu qawwi qalbek. Jittama fil-mulej. Flimkien. L-awtur tal-ittra lill-Lut jgħidilna li Kristu huwa dak li bl-ubidjenza tiegħu qeret il-mewt tagħna u tagħna l-opportunità li nsiru mill-ġdid u li talla. Din hija meditazzjoni mill-aktar xierqa
għal dan il-jum tal-mewt glorjuża ta' Kristu. Nisimgħu it-tieni lezzjoni. Qari mill-Littra lill-Lowt. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smawiet Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistaqarruha. Għax aħna m'għandniex il-qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt u kien mismuh minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. L-Evanġelju ta' San Ġwan jirrakkonta il-passjoni ta' Ġesu b'mod differenti mill-Evanġelisti l-oħra. Huwa jorina kif Ġesu, wara li jaċċetta minn idejn il-missier dak li kellu jgħaddi minnu, jirbaħ fuq kull sitwazzjoni u fuq kulħadd. Sa fuq is-salib Ġesu huwa s-sultan li rebaħ id-dnub u l-mewt u d-dinja. San Ġwan jurina kif meta ntrefa' l fuq mill-art Ġesu ġibet lil kulħadd lejh. Nitħejjew billi nqumu bil-wieqfa u flimkien inkantaw. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-passjoni ta' Siedna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu ħareġ mad-dixxiepli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxiepli tiegħu. Ġuda dak li jitradih kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxiepli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xjases mingħand il-qassisin il-kbar u l-Farizej u marru bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom. Lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh. U hu qalilhom. Jiena hu. Ġuda dak li jitradih kien hemm magħhom huwa wkoll.
Kif Ġesu għalilhom jiena huma resqu lura u waqgħu mal-art. Raġa staqsihom u huma qalulu. Ġesu weġibhom. Qedtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal. Minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmun Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku, imma Ġesu qal lil Pietru: Erġa' daħħal is-sejf fil-għan tiegħu. Forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-għases tal-lut qabdu lil Ġesu rabtuh. L-ewwel ħadu ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed imut għall-poplu. Xmun Pietru u dixxieplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxieplu kien mitla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxieplu ieħor li kien mitla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxiepli ta' dan ir-raġel? U weġibha: Le, minix. Il-qaddejja u l-għases kienu kebsu in-nar mill-faħam għax kien il-bart u għadu hemm masħana u Pietru wkoll għad magħhom għasħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxiepli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallimt dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħbi ma jgħid xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semewni. Xedtilhom u ma jafu x'għedt. Kif qal hekk, wieħed mill-għases li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu: Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: Jekk jiena qed xi ħaġa mis-sewwa urini fejn. Ma jekk qed tissewwa, għaliex terfa' eidek fuqi? Imbagħad għandna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa l-qassis il-kbir. Xmun Pietru meta kien qiegħed hemm ma' sħana u qalulu: Immu ċaħat u qal: Le, minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal: Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih idden is-serduq. Imbagħad ħadu lil Ġesu minn għand Kajfa l-pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma rridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: Pilatu qalilhom: Ħuduh intom u ġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-lut qalulu:
Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu raġa daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu u qallu: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb: Saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-asas tiegħi kien jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-lut. Ma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela inti sultan? U Ġesu wieġeb: Int qiegħed tgħidu, jiena sultan. Jiena għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu: U l-verità x'inhi? Kif qal dan, reġa' ħareġ quddiem il-lut u qalilhom: Jiena ma nsib b'daħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għid. Tridunix neħilsilkom lis-sultan tal-lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu: Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qegħdu fuq rasu u libsuh mantara aħmar skur. U bdew ġejjin quddiemu u jgħidulu: u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jiena ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar u Pilatu qalilhom: Araw, hawnhu il-bniedem. X'inraw il-qassisin il-kbar u l-għases bdew jgħidu u jgħidu: Pilatu qalilhom: Ħuduh u salbuh intom, jien ma nsib ebda ħtija fih. Il-lut weġbuh. Meta sama dan, Pilatu aktar baża. Raġa daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu: Int, mnejn int? Imma Ġesu ma wieġbu xejn, għalhekk Pilatu qallu: Lili ma tkellimx, ma tafx li jiena għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta li nsalbek? Ġesu wieġbu: Ma kien ikollok ebda seta fuqi kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min tali li nnifsi fidejk għandu ħtija akbar.
Min dak il-ħin il-qoddim, Pilatu beda jfittex kif jeħilsu, imma l-lut is-suktaw jajtu u jgħidu. Meta semaħħom jgħidu dan, Pilatu ġieb lil Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ Litostrotos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-tħejjija tal-għid għal ħabta tas-sitt sija. Pilatu qal lil-lut, Araw is-sultan tagħkom. dawk infexxew jgħidu. Pilatu qalilhom, Jien se nsallab lis-sultan tagħkom. imma l-qassisin il-kbar weġbuh. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh. Inqumu bil-wifqa. U huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħħa u Ġesu fin-nofs. Pilatu għamel kidba u waħħala fuq is-salib. Fija kien hemm miktub Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. Din il-kidba qrawha ħafna lut għax il-post fejn salbu lil Ġesu kien qrib il-belt u l-kidba kienet bil-ludi, bil-Latin u bil-Grieg. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-lut marru jgħidu lil Pilatu, Pilatu wieġeb, Issa li ktibt, wara li salbu lil Ġesu, is-soldati ħadu l-bies tiegħu u qasmuh f'erba', sem lil kull wieħed minnhom, u ħadu wkoll it-tunika, din kienet libsa blaħjata minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu, dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tgħid, ħwejġa qasmu bejniethom u għalli l-bistijej tefgħu ix-xorti u dan ta' bil-ħaqq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb u jaqaf ħdejja, qal lill-ommu, Mara, għawnu ibnek.
imbagħad qal lid-dixxieplu hawn hi ommok. u minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal Għandi laċ. kien hemm bieqja mimlija bil-ħall huma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu minn lejn ħalqu. Kif Ġesu ħal-ħall qal Kollox hu mitmum. imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Ninżlu warkubtejna fis-skiet. Billi kien jum it-ħejjija tal-għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-etz ma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn raba jnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jkissrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma tiħarsu lejn min nifdu. Wara dan, Ġuseppe minn Arimatija li kien dixxieplu ta' Ġesu bil-moħbi għax kien jibża mill-Lut, mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħall ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien mar għand Ġesu bil-lejl, ġib miegħu taħlita ta' morr u sabbara tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh bil-faxex tal-għażel bil-fwejja kif soltu jagħmlu l-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu għax kien jum it-ħejjija l-Lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. San Marku, San Mattew jgħidulna li din kienet l-aħħar kelma li listen Ġesu fuq is-salib. Anzi, San Mattew jgħidilna ikompli żejt imbagħad Ġesu għajjat għajta kbira u rad ruħu.
Dan ifisser ħuti li Ġesu għajja tajta, miet u baqa bla tweġiba. Din hija karba xokkanti. Xokkanti mhux għaliex intu jien ma ġiex li jedna kliem bħal dan fil-konfront ta' Alla. Imma tistrumblana għax hija kelma ħirġa minn fum Kristu li bint Alla. Din it-tnejda ħarġet mill-font tal-qalb ta' dak li lill-Alla isejjaħlu Abba, Papa. Dak li min jaf kemm il-darba stqar li jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-missier huwa fija u jiena fih. Dan il-kliem ħareġ minn fhom dak li meta għednilu għallimna nitolbu. Għallilna biex lill-Alla nsejħulu missierna. Mela x'ġara f'mument daqshekk solenni u drammatiku biex Ġesu joħroġ b'din l-espressjoni daqshekk qawwija, daqshekk skandaluża. Alla tiegħi, għax ħallejtni. Hija talba tassew stramba. Meta wieħed iqis li jekk nieħdu s-salmi f'idejna, insibu li Alla ma jitlaqx lil min iħobb, lil min ifittxu. Alla ma jħallejx il-maħbub tiegħu jara l-qabar jgħid is-salmista. Mela x'ġara? Għaliex il-qalb ta' Alla tibqa' daqshekk insensibbli, kiesħa quddiem dil-lajta ta' Kristu sfinejt. Kellu raġun fuq is-salib Ġesu jara id-dlam. Meta sab ruħu abbandonat, mhux biss minn dawk li huwa kien ħabb, imma saħansitra minn missieru. F'ċertu sens nistgħu ngħidu li Kristu miet qabel miet. Għaliex qabel ma waqfet qalbu, qabel ma għala għajnejh, huwa ħass li missieru kien ċaħdu. Għata korrelazzjoni miegħu. U l-mewt psikoloġika, il-mewt affettiva, taf tkun kifra u ħarxa aktar mill-mewt fiżika. Fil-Ġetsemani, Ġesu kien aċċetta li jixrob il-kalċej mimli mrar. Ġesu aċċetta li jkun imżeblaħ, ikkundannat inġustament. Ġesu aċċetta li jieħu l-passjoni u jmut imsallab. Imma kien diffiċli ħafna għal Ġesu li jaċċetta li l-missier irħeħ. Ġesu ara l-araq tad-demm, mhux biss fil-Ġetsemani, imma anke fuq il-Kalvarju, quddiem l-assenza tal-missier, il-baħ tal-missier. Iskiet tal-missier ħawdu, u ħawdu waħda sewwa. Fis-solitudni minn xowr fuq is-salib bħal donnu tiġri ħaġa kera wisq. Għaliex
misrum bl-indifferenza tal-missier, Ġesu bħal donnu u attantat jibda jissospetta jekk kienx tassew ibn Alla, jew jekk Alla kienx tassew missieru. Liema ibn jew bint li kollu jiffaċċja din l-esperjenza violenti fejn il-missier jinnegak, jiċħadlek il-paternità tiegħu. Liema ibn ma jgħaddilux ħsibijiet kuruħ bħal dawn. Ħafna drabi id-dubju, is-suspett huma ferm aktar krudili mis-sofferenza fiżika. Eżiż. Jiena nirrifletti dan li qed naqsam magħkom f'moħħi kelli lil kull wieħed u waħda minna. Għaliex il-kol kemm aħna ngħaddu minn esperjenzi tal-waħx bħal dawn. Ma nixxokkjax ruħi meta f'ċertu ċirkustanzi dolorużi werejn tal-ħajja fejn niġu wiċċ imbuċċ ma' Alla li jaqa' fil-muta, spontanjament toħorġilna lajta. Alla tiegħi, fejn int? Għax tlaqtni. U nibqgħu bil-għaliex mingħajr tweġiba. Bħal Ġesu fuq is-salib jaf jiġrilna li meta aħna nkunu fuq is-salib nirriskjaw li nitilfu t-tama tagħna falla. Jien niftakar f'dawk li huma morda bil-kanser, pereżempju, u qed jagħmlu l-kimoterapija. Il-lejla qegħdin f'qalbi. F'dawk li għandhom mart terminali jew mart ikraħ. Jiena niftakar f'dawk il-ġenituri li ferħu x'in it-tarbija tagħhom twieldet imma ftit ġimgħat xhur wara kellhom jiġru bija lill-isptar għax qed tilab mal-mewt. Jien niftakar f'dawk illi ħabta u sabta jirċievu l-aħbar li xi ħadd tażiż tagħhom ikun miet traġikament fuq ix-xogħol. Inċident bil-karozza. Nisemmu minnhom dawn. Jien niftakar f'dawk illi marthom jew żwieġhom m'għadhomx hemm. Ħallewhom waħidhom. U hemm diversi modi, hemm diversi modi. Jien niftakar f'dawk li huma vittmi ta' inġustizzji. Biex insemmi ftit eżempji. Jien l-isqof tagħkom. Illum inġurkom kollha f'qalbi. U naf li minn fuq dawn is-slaleb dawn u oħrajn qed jistaqsu. Għaliex mulej? Għaliex? U ħafna drabi nibqgħu mingħajr tweġiba. Abbandonat bil-missier, l-iben jabbanduna ruħu totalment fih. Eżistijaj. Hekk jgħidilna l-awtur tal-ittra lil-Lut. Din ir-risposta illi f'dan id-dlam tal-ġimgħa l-kbira aħna nirċievu. L-awtur tal-ittra lil-Lut jgħidilna meta kien fid-dinja huwa offra talb u suppliki bid-dmugħ. Imma imbagħad abbanduna ruħu fih u semew
u semew. Hekk jirbaħ Ġesu il-prova tas-solitudni. Fuq il-Kalvarju Ġesu jagħmel qatt ta' fidej u ta' fiduċja fil-Missier. Anzi, l-istess baħ li ħolqitlu is-solitudni tagħtih il-lok li jerġa' iġedded l-iva tiegħu. Iva eżistijaj. Ġesu għadda minn dan it-tunnel ta' tbatija fiżika, tbatija emottiva u spiritwali biex aħna napprezzaw x'rid ifisser San Ġwan meta qalilna il-verb sar laħam. X'rid ifisser San Ġwan meta jgħid il-verb sar bniedem? Rid ifisser li Ġesu verament ħafuqu l-umanità dgħajfa, miskina, limitata. U meta ngħidu li Ġesu sar bniedem bħalna, verament inkunu ngħidu li Ġesu ħafuqu dak li ma kellux. Għax hu Alla. Ġesu ġarrab x'inhi tbatija, x'inhuma il-limitazzjonijiet. Anzi, San Pawl imur iktar minn hekk. San Pawl mhux biss jgħid Ġesu miet għal dnubietna, imma sansitra jgħid ukoll Alla lil Kristu għamlu dnub għalina. U f'dan il-kuntest Ravasi jgħid Alla mhux biss ħafuqu dak li mhux Alla, il-mewt, imma wkoll dak li hu kontra Alla, id-dnub. Biex verament jidħol fil-faldi tal-istorja tiegħek u tiegħi. U kif josserva tant tajjeb it-teologu Bonhoeffer, Alla hu bla saħħa u dgħajjef fid-dinja u hekk biss jibqa' magħna u jenna. Kristu ma jenniex għax huwa setan u qawwi imma bid-debolizzi tiegħu. Eżistijaj fil-kurċifiss li llum aħna nadoraw nilmħu it-twaħħid tad-dolur tal-bniedem mad-dolur ta' Alla. U l-għajta drammatika ta' Ġesu hija l-għajta tagħna il-koll. L-assurdità li jħoss Ġesu hija l-assurdità li nħossu intu jien. Meta lil Alla narawh jgħib mix-xefaq. Kif il-morsa atroċi ta' tbatija Ġesu jikkontesta lill-Missier ma nistaġibx li anke meta il-morsa ta' tbatija tafas fuqna aħna nikkontestaw lill-Alla. Eżistijaj. Kif edna, l-awtur tal-Lut jgħidilna it-tweġiba illi fl-abbandon ta' Alla aħna nabbandunaw nintelqu fideh. Din it-tweġiba li qegħdin nistennew ma nibżewx nintelqu fl-idejn Alla l-Missier. Minn dakinhar tal-ġimgħa l-kbira ħadd minna ħadd fost il-bnedmin sew jekk jemmen u sew jekk ma jemminx ma jinsab waħdu. Ħadd mu waħdu fid-tbatija
u fl-esperjenza tas-silenzju ta' Alla. Għaliex sal-aħħar ta' żmien Kristu jibqa' jgħajjad f'isimna l-koll. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U dik is-solitudni u dawk id-dubju tal-abbandon Alla l-Missier iħaddanhom b'dirajh miftuħa. Iskiet tal-Missier fuq il-Kalvarju eżistijaj. Mhuwiex iskiet ta' xi ħadd indifferenti jew assenti, imma huwa il-prezz li ħallas il-Missier meta tana lill-ibnu. Dakinhar li Ġesu miet fuq is-salib, il-Missier ma seta' jlissen ebda kelma, mhux għax ma rridx, imma jien nimmaġinah kien qiegħed jolfoq bl-offerta ġeneruża li jagħmel għalina l-bnedmejn meta tagħna lill-ibnu. U l-Missier illum ukoll għadu jolfoq fuq kull wieħed u waħda minna. Ma ninsewx eżistijaj li s-solitudni u d-batija ta' Kristu fuq il-Kalvarju battew tafu għaliex? Għaliex imħaxkna miegħu kien hemm Ommu Marija. Jekk Ġesu jgħid li l-Missier abbandonah, ma setax jgħid l-istess għal Ommu, għalhekk f'waqtiet tqal tagħna ħansejħu lil Marija. Għaliex Marija għandha l-esperjenza ta' tbatija ta' binna fuq is-salib. U allura taf tkun l-aqwa interpretu tagħna quddiem il-Missier. Issa sejrin inresqu quddiem il-Missier it-talbiet speċjali għal diversi kategoriji ta' bnedmin. Hija talba li sa minn żmien twil ilu issir faqda sħiħa ma' liben li ta' ħajtu għad-dinja. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu għall-Knisja. Nitolbu ħuti Jeżis għall-Knisja qaddisa ta' Alla biex il-mulej Alla tagħna jagħtina islim, jaqqada u jħarisa fid-dinja kollha, u lilna jagħtina ħajja ta' kwiet u paċi biex nagħtu glorja lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, in permezz ta' Ġesu Kristu rejt il-glorja tiegħek lil ġnus kollha, ħares fina il-emejl tal-ħniena tiegħek biex il-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidej u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-Papa. Nitolbu wkoll għall-Papa biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala jisqof iħarsu u jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mqazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu qaddis ta' Alla. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, li l-ħaq tiegħek huwa is-sies tal-ħolqien kollu, fil-ħniena tiegħek isma' t-talb tagħna, ħares bit-tjieba lil Papa Franġisku magħżul għalina u bis-seta tiegħek mexxi l-poplu Nisrani biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu taħt dan il-qaddejs għas-Sejt kbir tagħna bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-fidili kollha ta' kull ordni. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna
għall-isqfijiet u l-presbiteri u d-djakni kollha, għall-ministri ta' kull ordni fil-Knisja u għall-poplu kollu tal-fidili. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, l-Ispirtu qaddis tiegħek iqaddes u jmexxej il-ġisem kollu tal-Knisja, għati widen għat-talb li tagħna biex il-fidili tiegħek ta' kull ordni u grad bil-grazzja tiegħek jaqdow b'fedeltà sħiħa bi Kristu Sidna. Nitolbu għal katekumeni. Nitolbu wkoll għal katakumeni biex il-mulej Alla jħenna lihom u jiftilhom qalbhom, jagħtihom il-maħfra ta' dnubithom bil-mamudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek bulit ġodda, qawwi l-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna u għatihom tweli ġdejt bil-mamudija u l-qaħħom fost l-uliet adottivi tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-għaqda tal-insara. Nitolbu wkoll għal ħutna kollha li jemmnu fi Kristu biex il-mulej Alla tagħna jagħtihom li jħabirku għall-verità u jiġmagħhom u jħarishom fil-Knisja waħda tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tiġma' flimkien lil uliedek imxerda biex iżommhom maqudejn bejniethom fil-ħniena tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek, għaqqad fil-fidi waħda u sħiħa lil dawk li huma konsagrati bil-mamudija waħda warbothom flimkien fir-rabta ta' mħabba bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-lut. Nitolbu wkoll għall-lut li lilhom qabel kulħadd waslet il-kelma ta' Alla. Jagħtihom il-mulej li jimxu l-qudiem fl-imħabba ta' jismu u l-fedeltà mal-patt tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajt il-wedit tiegħek lill-Abram u l-nislu, ilqa' bit-tieba tiegħek it-talb tal-Knisja tiegħek biex il-poplu li ksibt għalejk fl-ewwel patt jistħoqlu jasal għall-milja tal-fidwa bi Kristu Sidna. Nitolbu għal dawk li ma jemnux fi Kristu. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jemnux fi Kristu biex l-Ispirtu Santu jagħtihom id-dawl u huma wkoll iseħħilhom jidħlu fit-triq tas-salvazzjoni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu imma jgħixu ħajja sinċiera quddiemek, għamel li huma jarfu l-verità tiegħek u fl-aħħar iħobbu dejjem iżjed lil xulxejn u jfittxu li nifhmu sewwa il-misteru ta' ħajtek ħalli jekk inkunu xhieda aktar perfetta ta' mħabbtek bi Kristu Sidna. Nitolbu għal dawk li ma jemnux f'Alla. Nitolbu wkoll għal dawk li ma jarfux lil Alla biex b'qalb sinċira ifittxu dak li hu sewwa u jistħoqilhom isibu lil Alla innifsu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ħlaqt il-bnedmin kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk sa ma jsibuk u jistriħu fejk. Għamil li l-koll kemm aħna minkejja tfixkejl u n-nuqqasijiet ta' kull xorta jifhmu s-sinjali tal-ħniena tiegħek u x-xhieda tal-emejjel tajba ta' min jemmen fejk biex iġarbu l-ferħ li jistqarruk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Nitolbu għal mexxejja tal-pajjiż. Nitolbu wkoll għal dawk li jmexxu l-pajjiżna biex il-mulej Alla tagħna jmexxi l-fehma u l-qalb tagħhom skont ir-rieda tiegħu għal paċi u l-ħelsien tas-sew ta' kulħadd.
u Alla ta' dejjem li tista' kollox, fidejk jinsabu l-qlub tal-bnedmejn u l-jeddijiet tal-popli, ħares bit-tieba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta li jigvernawna, il-President tagħna George, il-Prim Ministru tagħna Joseph, u bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-imġarbin. Nitolbu ħuti jeżis lill-Alla l-missier li jista' kollox biex isaffi d-dinja minn kull talim qarrieq, ibiet il-mart, jeqret il-ġuħ, jiftaħ il-ħabsijiet, iħoll ir-rbit tal-jasar, jagħti vjaġġ tajjeb il-min isifer, ireġġa' lura lil min hu imbiet minn daru, lil morda jroddilhom saħħithom u jagħti s-salvazzjoni lil moribondi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, faraġ tal-nektejn, qawwa tal-imħabtejn, ħajasal għandek it-talb ta' kull min isejjaħlek fit-tiġrejb u għamel li l-bnedmin kollha jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom qatt ma tonqoshom il-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Issa iċ-ċelebrant jinżel ħdejn il-bib tal-Knisja biex minn hemm iġib is-salib u fit-tliet darbiet iħabbrilna u jurina l-għowda li fuqha ġie msallab is-Salvatur tagħna biex jaqqadna mill-ġdid mal-missier. Alla tant ħabna li tal l-ibnu l-waħdini. Kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Bħalma l-poplu ludi ħares lejn is-serb tal-bronz magħmul minn Mosè u fih hekk ukoll aħna ser inqimu l-għowda tas-salib. Għal kull tħabbira tas-salib ninżlu għarkubtejna waqt li nwieġbu billi nkantaw flimkien. Araw l-għowda tas-salib li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu għarkubtejna. Inqumu bil-wieqfa.
Araw lowda tas-salib li fuq ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu arkubtejna. Nqumu bil-wieqfa. Araw lowda tas-salib li fuq ġim sallab is-Salvatur tad-dinja. Ninżlu arkubtejna. Nqumu bil-wieqfa. Issa li ġejna morija is-salib li fuq u ġimsallab Ġesu, se nersqu lejh u bil-qima kollha imbusuh. Se nitilgħu bħalma nitilgħu fit-tqarbin. L-ewwel jersqu s-saċerdoti u l-abbatini, imbagħad dawk li qegħdin fil-korsija, wara joqorbu dawk tal-ġnub. Nħallu l-ushers imexxuna.
Min hawn u ftit ieħor ser jinġieb is-sagrament biex il-koll inkunu nistgħu nitqarbnu bil-ġisem u d-dem tal-mulej. L-altar illum ikun bl-iktar mod sempliċi u jsir ir-rit ta' tqarbin. Sa dan it-tant nistennew fi skiet fil-waqt li jsiru tħejjijiet li hemm bżonn. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Issirna li jintej fis-smawiet jitqaddis ismek jisaltnatek kull it-tritien fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna għal ma nafru minnu ħati għalina daħħalniex fit-ġrejb. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija stlibu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. It-qarbin se jsir bħas-soltu quddiem l-altar fin-nofs u fil-ġnub. Jekk jogħġobkom inżommu l-ordni u l-ġabra u nitqarbnu fl-iktar post qrib ta' fejn ninsabu.
Issa iċ-ċelebrant jgħid it-talba tal-aħħar. Il-ħruġ isir fi skiet mingħajr kant filwaqt li aħna wkoll mistiedna biex ħin tintemm iċ-ċelebrazzjoni inħallu dan l-imkien fi skiet u l-ġabra. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt għad-disa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ibqa' ħares fina dan il-emejl tiegħek taħnina biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sehem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Iċċelebrajna flimkien b'mod l-aktar xieraq il-mewt glorjuża tal-Mulej Ġesu. Nistedinkom biex il-lejla anke l-istess purċissjoni li tibda ħirġa fis-sitta tkun komplija ta' din il-liturġija. Stqarrija ta' fidi f'dak li miet għall-imħabba kbira tiegħu lejna. Nixtieq li għada l-kol kemm aħna nżommu sara ta' stennija l-qawmien u għal daqstant anke sawma ta' stennija għaliex risqejn l-ikbar festa u allura insumu namlu wisa għal ferħ tal-qawmien tal-Mulej. U minn qalbi nappellalkom biex għada niltaqgħu flimkien fit-8 għaliex din hija l-ikbar ċelebrazzjoni tagħna li nsara meta x-xitan jiġi mxejjen u Kristu jatina il-ħajja ta' dejjem lilna li nafu ħajja li hija minsusa mid-dnub u mill-mewt. U allura nagħmel appell biex il-kol kemm aħna anke żgħażagħ l-ewwel għandha tibda il-festa tal-Għid hawnhekk fil-Knisja fiċ-ċelebrazzjoni tal-Fġili għad-dis tal-Għid imbagħad wara fil-postijiet tad-divertiment tagħna. Nagħmel appell biex dan nagħmluh bażla ta' fidi għax din hija l-istqarrija sħiħa ta' Kristu li Ġesu Kristu li msallab irxoxta għal ħajja ta' dejjem. Dan il-poplu tiegħek Mulej fakkar bġieħ kollu il-mewt ta' ibnek u b'tama sħiħa fil-qawmien tiegħu għal ħajja. Ixħed fuqu il-kotra tal-barka. Għatih il-maħfra u l-faraġ qawwieħ fil-fidej imqazza u wettqu bil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-lejla aħna ħerġin minn din l-assembleja nagħmlu ġenuflessjoni lis-salib, ninżlu arkubtejna quddiemu aħna li nimħu fih il-għowda tal-fidwa tagħna.